Il-Kunsill tal-Ewropa kkundanna l-Gvern Soċjalista ta' Joseph Muscat għal mod sfaċċat ta' impunità fil-konfront tal-Ministru Konrad Mizzi, il-Chief of Staff Keith Schembri u l-Konsulent ta' Kastilja Brian Tonna li ħa sensiela ta' Direct Orders waqt li kien ir-rappreżentant ta' Mossack Fonseca f'Malta. Fi kliem sempliċi, rapport li jikkundanna lil Muscat għal mod li bieħ ħalla kollox għaddej daqs li kieku xejn mhu xejn. Fir-rapport tal-Kunsill tal-Ewropa jingħata raġun lill-Oppożizzjoni Nazzjonalista immexxija minn Adrian Delija li ilu għal dawn l-aħħar snin jitlob biex issir inkjesta indipendenti dwar is-sigurtà li kellu jkollha l-ġurnalista maqtula Daphne Caruana Galizia li kixfet il-maġġoranza ta' dawn l-iskandli f'Kastilja. Ir-rapport fil-fatt sar wara qtil ta' Daphne Caruana Galizia u ħares lejn l-abbandun tas-saltna tad dritt f'Malta kemm ilu fil-Gvern Joseph Muscat. Dan ir-rapport ħammar wid Joseph Muscat li naqas milli jieħu azzjoni fil-konfront ta' tnejn mill-aktar nies qrib tiegħu Konrad Mizzi u Keith Schembri. Skont dan ir-rapport il-Prim Ministru wera li huwa dgħajjef fil-konfront ta' Konrad Mizzi, Keith Schembri u Brian Tonna. Ir-rapport juri kif is-saltna tad dritt f'Malta qed tittappan minn nuqqasijiet serji fis-sistemi lokali. Dan għaliex persuni bħalhom involuti f'sensiela ta' skandli spiċċaw igawdu mill-protezzjoni tal-Prim Ministru. Bil-Kunsill tal-Ewropa jwissi li pajjiżna spiċċa b'sistema ta' governanza illi falliet. Malta għandha bżonn riforma fundamentali u holistika li fost oħrajn tinkludi wkoll l-Uffiċċju tal-Prim Ministru ikun suġġett tal checks and balances effettivi li tiżgura l-indipendenza ġudizzjarja u t-tisħiħ tal-infurzar tal-liġi u awtoritajiet oħra ġudizzjarji, jgħid ir-rapport. Ir-rapport ikompli mingħajr tlaqliq li l-Prim Ministru Joseph Muscat għandu wisq poteri kkonċentrat f'idejh, iwissil il-Gvern li għandu jismaw ir-rapporti ta' Greco kif ukoll dak tal-Kummissjoni Ewropea. Isostnu wkoll li l-Gvern m'għandux jerġa' jaħtar imħalfin qabel ma jkun implementa ir-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja li wkoll kienet taċċanfira lill-Gvern ta' Joseph Muscat. Il-Kunsill tal-Ewropa jwissi wkoll id-dufija fis-sistemi ta' pajjiżna huma wkoll teddida kbira għall-Ewropa kollha għax ipoġġu vulnerabilità fuq il-kumplament tal-Ewropa. F'dan l-istadju r-rapport jgħid li l-beħ tal-passaporti Maltin mhuwa xejn għar beħ tal-viża għal ġol-Unjoni Ewropea u dan jikkostitwixxi teddida fuq is-sigurtà tal-Ewropa. Fid-dawl ta' dan il-Kunsill tal-Ewropa jirrakkomanda li jekk Malta ma ssolvix in-nuqqasijiet tagħha l-istituzzjonijiet Ewropej għandhom jintervjenu. Fost ir-rakkomandazzjonijiet li jsiru lil Malta hemm il-bżonn ta' investigazzjoni robusta dwar qtil ta' Daphne Caruana Galizia u li minn ordna l-qtil jinqabad u jitressaq għal ġustizzja kif ukoll investigazzjoni serja fuq l-iskandlu tal-Panama Papers. Ir-rapport jinnota wkoll kif dawk li poġġew il-bomba mal-karozza ta' Daphne Caruana Galizia għadhom ma ġewx akkużati u jekk dan ma jseħħx mill-aktar fis se jkollhom jiġu rilaxxati fi żmien qasir kif titlob il-liġi.